Iddeċidejt jekk mhux tifel jew tifla? Ir-raġel jixtieq tifla. Wi tixtieq tifel. Għadkom ma ddeċidejtux. Tifel, hekk tixtieqi u x'veru rid. Grazzi, Paw. Meta ħriġna fil-bitħa biex naraw l-tfal, għajni mill-ewwel marret fuq wieħed li kien għalih waħdu u ma jilab ma' ħadd. ċensinu, Hekk jismu ċensinu. għax mit-tfal kollha u biss uħu joqgħod għalih waħdu u ma jilab ma' ħadd. Imissa sa jkollu ma' min jelab madre tafx għaliex marti ġennet għal waraj. U ruhom l-imħabba. Dawn it-tfal imħabba jridu. Hawn ma jqoshom xejn. Imma il-veru tas-soru donhom iġalhom jifhmu. Nis-soru qatt ma tista' tkun hom. Allura, issa meta nistgħu niġu neħduh? Xahar ieħor irridu marru lura lejn il-Kanada. Il-karti kollha arranġati, jonqos biss il-firma tal-isqof. Għax billi danu istitut dioċeżan, il-firma tal-isqof hija meħtieġa f'kollox. Grazzi madre. L-akbar sodisfazzjon tagħna jkun meta t-tfal tinstabilhom koppja bħalkom. Nittama li m'għaddux ma tibgħat tgħidilna biex niġu għalih. Grazzi, madre. Il-bambini birek din l-opra sabiħa tagħkom. Kif jgħaddi żmien? Diġà ilha xarej li mietet ma' nanni tal-pitkar, Alla jafrena. Ekku, iż-żmien jgħaddi u ma jistenna l-ħadd. Min jafaċ jerġa' jiżżewweġ tal-pitkar? Xi ħadd jista' jindaħallu xi jagħmel? Mbagħad ngħid jien ma. Il-kurzita kollha għalfejn. Għax binti, inti żgur qed bagħti iżjed, issa li tinsab waħdek fl-għalqa. Jien qatt ma nkun waħdi ma. Tal-bitkal dejjem hemm miegħi wkoll. U l-aktar xogħol li besu jagħmlu. Kellek bżonn ħasra issib xogħol ieħor. U liħor fejn? Fejn tkun tista' tbagħti anqas milli qed bagħti issa. Ma. Hawn fir-raħal hawn xi xogħol ieħor. Art tar-raba? Mhux kulħadd fir-raba jaħdem. Irġiel, nisa, tfal kollha hemm jagħtu fl-iliqi. Int ukoll. Mhux fir-raba taħdem? Imma ma dil-fermu ma nbatix jinta. Isma' hi. Tex nistaqsih. Forsi tiġi taħdem miegħu. Tistaqsih xejn. Jien fejn qiegħda tajba qiegħda ma tal-pitkar. Tant ma jridx ara nimbagħad illum qal li biex ma mmur xejn nalqa'. Kif inidi? Għala ma jridekx tmur l-għalqa llum. Tajba di, biex nistrieħ. Tajt xi ħadd qallu xi ħaġa? Min qallu ma? X'qalulu? Jien naf. Forsi xi ħadd wasallu għal-widnej illi mhux xieraq li jħaddem mara barranija miegħu issa li jinsab waħdu martu ma nanni mietet. Int smajt xi ħaġa ma? Għajdi xi smajt. Le ħaslajna ma smajt xejn. Int smajt xi diskors ma tridx tgħidli. Qed tibsa tgħidli. Minn dejjem hekk kont int. Beżżija. Anke minn missieri. Dejjem bżajt minnu. Dejjem żammejt ħalqek magħluq għax kont tibża minnu. Kont tibża tgħid dak li għandek tgħid. Kieku ma bżajtx minnu, kieku llum jien minix fiex jien. Kieku it-tarbija li welliet qed ingawdiha. Kollu minħabba l-biża' tiegħek li ġara. Qatt ma kont kapaċi taqaflu l-missieri. U issa għax smajt xi diskors. Ma smajt xejn veru ma smajt xejn. Għax smajt xi diskors ġejja timli li rasi blajdu tagħhom. Ta' dawk li moħħhom f'dar ħadd ieħor u mhux f'darhom. Jħassra Sużanna. Raġun. Kollu tortija. Il-biża. Il-biża li kont nibża minn żewġi Saverju. Xi trid? Ġejt biex inkellmek. Jidir l-aħħar darba li tkellimna, int xħat li int missir tarbija. Tiftakar? Dak li għandi xi ngħidlek huwa importanti ħafna. Min ġie Sużanna? Mur itlaq. Jaħtiex li nkellmek. Sużanna! Minna wisi oħra, fil-wit, nitaqam jak hemm mur issa.
Min ġie, Susanna? Iva, waġibni, min ġie? Ġi xi ħadd biex jara kanni xi żarmuġa biex jammara. Xi trid? Lili m'għandek xi tridni. Ġejt biex nara l-libni, jew l-binti x'kellek. Grazzi għalik laqas jien ma naf jekk hux tifha jew tifla kelli. Jekk ġejt biex tarhom ġejt għal xejn. Mejn għall-missier, għandi kull dritt. Int li ċħat li int missier it-tarbija u minħabba fik weħla ħadd ieħor. Dun Graeber. Taf min hu Dun Graeber? Saċerdot qaddis, saċerdot vittma tiegħek u ta' ħafna l-sna ħżiena. Missejna ġejt biex nammetti u naħlas il dan il-qassis mill-kalunja li tifgħu fuq. Il-kalunja li ċappastu int biha, bemilek. Immur nkellmu, nitolbu skuża. Fejn trid tmur tkellmu? Int taf fejn qiegħed? Ħadd ma jaf fejn qiegħed. Li nafu li ġiet rufnat mingħajr twelidu. Nisqof biss jaf fejn qiegħed. Ifhimni, Susanna. Jien illum m'għadniex dak li kont. Jien illum sirtu qed mill-aqwa negozjanti li hemm ix-xatt. L-imħaża li għandi x-xatt huma mimlija b'merkanzija li nimporta minn barra. Ħadd il-kuntratt tal-faħam. Ilu tnejn oħra biss għandna dak il-kuntratt. Wax nitlejt bil-liri, taħseb li tista' ssew il-ħsara kollha li għamilt? Mur. Mur sib il-libnek jew il-bintek. Kull ma nista' ngħidlek il-ġurnata twelid. Mur. Mur sibu. U Dun Graeber. Kif se tirġborlu ġieħu? Mur, Stefan. Mur. Mur u gawdi l-liri tiegħek. U li ħallini bit-tagħmel li forsi xi darba nara l-dak li wellit. Stenna, Susanna. Karità, serju. Għaxej, edaw binti, ġejt tar dak li tani l-isqof ġa qassamtulkom, għamessek ġejt qabel. Mela tax min jorqot ma jaqbad xqut? Għara smani, għallek xtaqbel. Erġej għada, forsi telħaq xaħġa. Mmejja qabel tafx. Għalek tittikol xaħġa mur sal-konvent, forsi baqalom xi bukkun xtieħu. Asaq min jarak, mur binti, mur. Karità, serju. Karità. Grazzi Grazzi. Titħassara marajk, ux vera? Ħares ngħidlek kemm il-wieħed jiġi għaw kull jum. Mijiet jiġu l-isqof jagħtihom xi ħaġa. Dejjem jagħtihom xi ħaġa, ma mhux biżejjed ta' biex titmal kull wieħed minnhom. Ħafna minnhom laqas fejn idefsu rashom għall-lejl ma jkollhom u erħilhom jinżrulek taħt il-forka biex jordu, ksihom mhux.
uqgħod minnhom flok kutra minn ma jkollux, jaqbad kaxxa tal-kartun u jorqod fuqha. U mbagħad xi ngħidu għat-tfal li jimxuhom. Kultant anki ġebel jitfawlhom. Ġebel. Żrar, insomma. Anki li jimxuni tafx. Imma li sissa żrar ma jwadbulix. Sissa, mhux bil-fors sissa, mill intaf dawk għada sa jagħmlu. Lil dawn it-tallaba nixtieq ngħinhom ta' kultant imma ħerid ikollok mnejn. Kull nagħta sitt, bil-kemm ma ngħidlekx il-mara tkun qed tistennini barra l-bib ta' barra biex nagħtiha l-paga. Kultant anki tiġini hawn ta' quddiem il-bib tal-Kurja għax taħseb li sakemm nasal id-dar nilħaq nitlifha. Hekk għandha f'rasha l-mara li hija xi impurtinar ma jintajjeb għal xejn. Isma' mhux qed indejqekux. Jiena lejlek irrid. Lili xi tridni? Irridek tmur tajt il-lisqof li għandi bżonn ninkellmu. Lili sqof. Tkellmu. Inkellem il-lisqof. Għaliex? In-nies ikellmu lin-nies jismagħhom jgħidu. Vera l-nies ikellmu l-nies, ma mhux il-lisqof. Għaliex? Mela l-isqof mhux għandi bżonn ninkellmu. Isma' siegħed. Mhux għax interessani ta' minn fejn ġej bħalek. Mill-bot għandi nifhem u titkellem l-lisqof hekk, ħabta u saħta. U ma tarax, ara sieħbi, muru rabbi l-aqal u erġa' mur il-bot minn fejn ġejt. Għadek hemm? Għal xejn taf, jien qassaw saħħa insellimlek u joqgħod. Somma joqgħod għax il-kelma ġibek, għax mill-bqija inti tista' tmur u tersaqlix lil hawn. Għatlik għandi bżonn ninkellmu. Missa għajli, se ngħidilhom jekk nidħol hemm ġew, għajli, se ngħidilhom. Inti għajdilhom xejn. Ħabbu ngħidilhom. Le, stenna ftit sieħbi ma mhux tagħmilli xi waħda. Issa la tinsisti jkolli nidħol, imma mhux lilu ta' nkellem, imma xi ħadd ieħor li mbagħad imur jgħid lilu. Imma nibqa' stennaw, ftemna hawn. Natik il-kelma li mhux se niċċaqlaq minn hawn. Stenna sieb. Min ngħidilhom li int? Stefnu. Stefnu biss? Stefnu biss. Għaliex? Irid ikollok xi titlu biex tkellem il-lisqof. Stefnu u daqshekk. Stefnu sem sabiħ kieku. Bħal San Stefnu. Spiċċa mħaġġar dak, ħanaraw int kif sa tispiċċa. Isma' li ma tagħtinix tot li ma nagħlikx tidħol, imma jien nobdi l-ordnijiet. Ara li kont l-isqof jien, il-bib miftuħ beraħ kont inħallih. Anzi, il-bibin tal-Kurja kollha kont inħallihom miftuħin beraħ kull ħin biex min irid jidħol x'in irid u x'in jogħġbu. Mbagħad imsiken il-portinara għax jispiċċaw bla xogħol. Mela kien ikun aktar jaqbel li kieku kont isqof int, għax kieku dak li għandi xi ngħidlek diġà għidlek. Isqof, murarani kieku. Isma' jien sa mur ngħidlu. Immint, ibqgħu. Isma' kappella, jien naf li inti raġel ta' ftit kliem, imma għandek xi nkwiet. Lar mhux li kollok l-inkwiet, ma tkunx taf kif sa teħles minnu. Nifmek iktar milli taħseb nifmek bħal nistarraħa meta jkollhom l-inkwiet. Qudiem in-niċċeċ u l-inkwatri li għandna fil-Knisja jinklew bix-xema, imqar jekk ma tagħmilx ix-xita f'waqta, u mbagħad ix-bigħat tal-qaddisin jekluhom bil-bews. Bad meta jgħaddi kollox, ix-xema tintefa', qaddisin jibqgħu fidlan. Mhux għax huma nisisina taf, imma jekk jifhmuha, tini xi ħaġa u intik xi ħaġa oħra. Kieku kelli neħroġ minn dil-biċċa xogħol li dħalt fiha, kieku mhux xema waħda nixel. Bħal bdiewa, meta ma tinżilx xita f'waqta nagħmel. Nista' ngħinek xi ħaġa kappella. Jiena tlaqt għand il-bitkar. Jekk xi ħadd isaqsi għalija, jiġi ħin jew. Mal-templi markat bin-nur. Isma' zik, għandna mnejn naqduk, stenna ftit ieħor, għandna mnejn naqtawlek xogħtek. Għandna mnejn insomma l-kelma ġibek, għandhom mnejn għax huma jiddeċiedu. Ma jiena wkoll tafx xi ftit, jiena qassa ma' dak il-bib. Biss kull min jidħol minn dak il-bib il-ġewwa jkun daħal għax daħħaltu jien. Barra int, għax int battu tħalt waħdek. X'qalulek? Biex tistenna. Kemm nistenna? Inti Stefnu? Iva, jiena Stefnu. Mhux aħjar ma tħallix il-beb waħdu portinar? Iva, Dun Benedict, il-bib qatt m'għandu jitħalla waħdu. X'tixtieq tgħidu lill-isqof? Xi ħaġa bejni u bejnu, Sinjur. Ma taf int, li qabel ma tkellmu trid tgħidha lili din ix-xaġa li tixtieq tkellmu fuqha. Kella ma nkunx nista' nkellmu x'hekk qed tgħidli. Ekku preċiż. Ma tkellmux. Kollox sew. Ma nkellmux. Biss
dmiri se nkun għamiltu. Din mhix aktar responsabilta tiegħi. Portinar! Portinar! Għajt dun Benedikt. Mur il-ħaq dak iż-żagħżugħ. Issa stess. Iva dun Benedikt. Żagħżugħ! Stiflu! X'ismek? Żagħżugħ! Responsabilta. X'responsabilta hi? Għat li responsabilta, mhux veru. Iva, responsabilta tlek, senjur. Ila ħafna din il-kelma. Portinar, mhux se naħdem il-bibint. Iva dun Benedikt. Intaf li tqila ħafna. Inġurru fuq spallejna. Timlinna qalbna. U bijantiru. Jew naqgħu fl-art. Intaf x'intajt. Kieku mkonċ naf x'qed ngħid. Kieku qatt ma kont ngħidha dik il-kelma. U meta tixtieq tkellmu l-isqof? Inġej mill-bot? Id-distanzi ma nibżax minnhom, senjur. Jiena tallimt nimxi u niġri wkoll. Tlajt u nżilt widin kemm il-darba. Meta jkun hemm bżonn, ikolli ntir ukoll. Iċ-ċirkustanzi għalmuni biex naqdef kol kurrent, senjur. Meta ngħid li m'intix maġġel biex kellem l-isqof? Inkun qed ngħid sew? Żbalja tal-aħħar. U bil-fors trid tkellmu llum? Ma tistax tistenna? Le, mhux illum. Għall-inqas, mhux illum. Mhux illum. Imma issa stess trid inkellmu. Tidher deċiża żagħżugħ. Issa stess, U għaliex issa stess? Biex dan huwa l-mument li ħassejt li għandi nagħmel dan il-pass. U ma rridx inħalli li nnifsi nerġa' lura minn kliemi. Liema pass? Stenna ftit hawn. Dalwaqt inkun miegħek. Lider, sir nexxilek jamakak. Intom iż-żar taslu fejn aħna l-kbar laqas biss nibdew. Xwiċ tosta għandhom ukoll kemm jinbidlu żminijiet. Sala fejn? Toppilla. Nimxu pas-semmija għal fuq jien. U jien ngħidlek li mhux sajdaħlek lejk. U jien nafhom sew l-affarijiet hawn ġew. Issa, ħallik tistenna sakemm tiddejja u titla'. Allura għax ma tdabbarx l-emmissa sieb, Se jkellmek. Tista' tiġi miegħi. Jiena ħakkek miegħi hawn kuljum u manki jirnexxi li ngħidu kelma waħda li waħda. Sewa tajt il-mara li ma jintajjeb għal xejn. Tista' tidħol. L-isqof qed jistennik. Tista' toqgħod bil-qehra. Xtaqt tkellimni malajr għal Iva, Eċċellenza. Jismek Steve, mhux veru? Iva, Eċċellenza. Tista' tibda nisimgħek qiegħed. Ma nafx minn fejn se nibda. Storja twila ħafna, Eċċellenza. M'hemm xejn twil jew qasir fl-għajnejn ta' Alla. Għal Alla kollox huwa issa, hawn. Ibda minn issa. Wara kollox int hekk xtaqt tkellimni. Issa. Għajd li fejn tinsab issa u fejn taħseb illi qiegħed issa. Hawn. Faċli għalik biex tibda titkellem u aktar faċli biex tkompli. Jien sa ngħinek. Xi ħaġa waslitli biex niġi nkellmek. Dak li għandi xi ngħidlek ma nistax ngħidu l-ħaddieħor. Ma jixraqx li jisimgħu ħaddieħor. Ili nistenna li jasal dan il-waqt. Snin, 6 snin jew aktar. U sa dan il-waqt wasal illum. Issa, għalhekk ma rridx li nistenna aktar. U għamilt sewwa li ġejt hawnhekk hawn. Minn ħati għaj nixtieq nagħmellek il-qalb biex titkellem. Eċċellenza. Dun Grejbel huwa innoċenti.
Dun Grebel innoċenti. Dun Grebel il-qassis. Il-qassis li jendi l-Susanna. Dik it-tfajla li kienet ħarġet ila. U wara, missiera stess, ħadilha t-tarbija għax ma redix iż-żomma. Issa ħadd ma jaf fejn qiegħda, fejn spiċċat. Nsabet il-ħadd li jaqaf magħha. Lanqas saqaf muqraq fuq rasa ma kellha. U lanqas xogħol. Mbagħad Dun Grebel ġi doħlina minna. Ta' kien sabilha xogħol. Li kieku ma kienx hu, Eċċellenza. Kieku ma kienx hu? X'kien jiġri kieku ma kienx hu? Alla biss jaf x'kien jiġri. Alla biss jaf, dejjem. Imma int x'taħseb? Jiena naħseb li Alla biss jaf. U inti taħseb li Dun Grebel kien korrett f'emilu? Iva, Eċċellenza. Dun Grebel kien korrett f'kollox, mill-bidu sal-aħħar. F'kollox. Taf xi ġifieri, kollox. Iva, Eċċellenza, f'kollox. U għaliex taħseb li kien korrett f'kollox? Għax huwa s-sogra kollox. U kulħadd kien kontra tiegħu. Ommu missier Susanna u raħal kollu kien kontra tiegħu. U xi żied? Min aktar kien kontra tiegħu? Jisajni, min aktar kien kontrih? Iva, Eċċellenza, jien ukoll kont kontrih. Ħaġa sabiħa li wieħed jammetti l-iżbalji tiegħu. Eċċellenza, int ukoll kont kontra tiegħu. Ekku, jiena wkoll kont kontra tiegħu. Għax hekk kien jitlob minn għandi id-dmir. Wara kollox kulħadd tagħmel dmiru. Kulħadd jinsab f'pożizzjoni differenti. Pożizzjoni li titlob xi ħaġa differenti. Nisma' inti għaliex qiegħed tgħidli dan kollu? Għax naħseb li minnkom il-koll jiena biss m'għamilx dmieri. Minna l-koll? Aħna minn aħna. Minnkom il-koll u jiena magħkom. U int min int biex tiġi hawnhekk hawn takkuża lili li jiena kont kontra Dun Grebel. X'taf int fuq l-istorja? Eċċellenza, jiena missier it-tarbija ta' Susanna. U issa qed jiddispeċini jitlaq tar-rieħa. Kieku dan ma kienx jiġri. Nista' nkun naf ġara. Ġara dak kollu li taf, Eċċellenza. U ġara wkoll dak li ma nafx. M'hemmx wisq xi tkun taf. Darbena u Susanna tħabbilna fil-wied. Mbagħad. Nista' nifhem. Xi żied? Meta Susanna ħarġet ilha, jiena ħrabt. Kont għadni daqsxejn ta' ġuvnott mingħajr esperjenza. Bla għaqal, bla xogħol. Kieku ma kienx Dun Grebel, kieku min jaf fejn spiċċat Susanna. Kollox sew. U l-istorja tkompli. Dun Grebel isib xogħol lil Susanna ma' waħda sinjura. U Susanna tiżżewweġ lit-tifel tagħha. Xi żied? Jien naħseb li Dun Grebel ma ħaqqux jibqa' mbijat mingħajr twelidu. Anzi, jiena ngħid li ħaqqu premju għall-qalb ħanina li wara. Jiena ma tantx nifhem dal-affarijiet. Ma Dun Grebel ma jistħoqlux jibqa' jġorr il-ħtija dik li mhijiex tiegħu. U s-sogra lilu nnifsu għal ħadd ieħor. U xi tgħidli għar-raħlin? Għal dak li ġralhom ir-raħlin. Il-paċi li tilfu r-raħlin, xi tgħidli għaliha? Forsi ma jmislix jgħaddi ddiskuti dan kollu miegħek. Ma m'għandekx tweġiba. X'nista' nagħmel jien f'qagħda bħal din? Jiena naħseb li r-raħlin kien jonqoshom jaraw b'għajnejhom dak kollu li kienu jisimgħu minn fuq l-artal. U meta dan kollu kien se jseħħ quddiem għajnejhom huma tħawdu bħalma tħawdet dik il-folla li għajtet salbu, salbu. Eċċellenza, dak li tal-lem meta kont għadni tifel, għadni niftakru sallu. U jekk kienu hekk, allura min hu Dun Grebel? Fil-fema tiegħek, min hu Dun Grebel? Ma tafx min, Eċċellenza. Trid tgħid li Dun Grebel għadda mill-kruċifissjoni. U konna aħna li salabnieh. Kollha kemm aħna kellna sem fil-kruċifissjoni ta' Dun Grebel. Pilatu beża mit-tixwix tal-folla. Beża.
Ir-raħal nixgħaw bih, Sinjur. Ma tgħaddix minn triq li ma tisma' xi ħadd jitkellem fuqu u fuqha. Fuq Susanna, u xek. Iva, Sinjur, hekk jisimha Susanna. U xamlu i u Dun Grebel li laqad daqshekk il-għajn tan-nies tar-raħal. Kienet tidħol għandu, Sinjur. U issa m'għadix? Għax issa qed jidħol għandha hu. Pilatu. U xek jgħad taħseb. Jien Pilatu. Staqsejċin il-verità. U forsi ma stennejx tweġiba ħafifa. U lanqas kelli sabar nistenna. Iż-żmien kien kontrija. Il-poplu kien hemm, konvint. Vox popoli, vox dei. Il-leħen tal-poplu huwa l-leħen ta' Alla. Jew le. Dun Grebel, minix sa ngħidlek biex tpoġġu bil-qiegħda, għaliex din l-udjenza sa tkun waħda qasira ħafna. Għal-ġid tiegħek u ta' kulħadd, id-deċiżjoni tiegħi hi li inti m'għadekx aktar marbut mar-raħal tiegħek u anke mal-Knisja. Għandek tħalli r-raħal minnu fih mingħajr telf ta' żmien. Se tmur taħdem f'raħal ieħor il-bogħod għal ftit ta' żmien sakemm tkun tista' tħejji biex imbagħad titlaq f'pajjiż il-bogħod ħafna minn hawnhekk. Hemm nittama li inti tkun tista' tkompli l-missjoni tiegħek. Jiena se nitlob għalik ħafna biex ssib il-paċi u dak kollu li tixtieq. Dun Grebel. Eċċellenza, mela jekk u hekk, id-Dramond jispiċċa b'xi ħaġa li tiġi wara l-eċefizzjoni. Jiġifieri l-qawm minn il-mewt. Tidher li tafa sew l-istorja, Stefano. Min għalek? Ma tistax tobsor min, Eċċellenza. Il-qawm minn il-mewt. Il-qawm minn ta' Dun Grebel, Eċċellenza. Tinsiex, il-qawm minn seħħ wara 3 ijiem. Dun Grebel ilu aktar minn 6 snin imsallab. Allum nifqu hawn. Ħadd peċir nitkellem miegħek. U għamil sewwa li ġejt għandi. Ibqa' mexi fit-triq li qbad. Tħares qatt lura. Ħares biss il-quddiem. Tkun imbieħ, Stefano. U Dun Grebel, Eċċellenza. Stefano, tħabbix rasek fuq affarijiet il mhumiex tiegħek. Kun imbieħ. Tejmet nejta qoddis batis. Bar, ma laqta minn ġi qoddim għajnejja dal-lej. Dun Anselmu, dak sar minnu. It-siju ta' Dun Grebel. Għax dak hekk kienu jsibuh. Dak ħallina miskin ta' sena ilu. Kont immur naraħ spiss jien. Iva, miskin mit. Kien għabel żmien hawn ir-raħal dak, bat ma nafx fejn kien batu l-isqof. Ilu 10 snin nieqes Batist. Kien ma riservi fil-parroċċa ta' Santur Rocco. Kellu 86 sena ta' meta mit Mr. Dun Grebel u kien laħqa qassis. Sewwet int, it-siju ta' Dun Grebel. Hekk kienu jsibuh hawn ir-raħal, għadni niftakar jien. Għada ma ħallitekx il-memorja Batist, it-siju ta' Dun Grebel. Umbagħad meta lil Dun Grebel l-isqof batu fej batu, kien ħadha bi kbira wisq. Marat u ma setax iġib tiegħu. Kellu x-xewqa li jiktiblu wittra. Maqqas it-tokka bej subaħ ma seta' jżomm ma spiċċa bla saħħa. Ma kitibilu u l-iskritturar tal-ili biex nabata jaħod għal-kurja biex jibatu għal Dun Grebel. Għax l-isqof biss jaf fejn Dun Grebel, mhux hekk? Ekku ħabib, u biss jaf. Min jaf kemm feraħ Dun Grebel xi nirċieva littra minn għanziju. Feraħ żguru. Miskin Dun Grebel. Min qatt kellu jgħidlu. Allora tibgħat tgħidlu li mitziju issa barb. Ħajal ma nibgħat ngħidlu xejn biex ma nkomplix ninkwitaw. Min jaf biex jinsab miskin. Ġib il-qoffa barb.
Mur bil-kwiet u fil-paċi għalik barb. Saħħa. Saħħa barb. Għaldaqstant nitlob lill-eċċellenza tiegħek biex tibgħat lura lil Dun Grejbel minħabba li n-nuqqas tiegħu qiegħed jinħass ħafna fid-djoċesi tiegħi. Huk f'Ġesu Kristu tiffirma Eċċellenza. Imposta Don Benedict. U maħħa jibgħat telegramma wkoll biex jekk ma tasalx waħda, tasal waħda. Ġara, Susan. Issa ngħidlek x'ġara. Dal-waqt kun taf x'ġara. Kunna Santisma San Giuseppe Magna, jwux ġara x'reġa' nqara issa. Susanna! Stenna, Susanna! Mija għandhom jagħmluha. U x'gwerra jridu? Mela gwerra ntihom. X'ġara, Susanna? Il-sin ma ħamlunix noqgħod bil-kwieti. Tal-Pitkal keċċieni. Keċċiek. Batni ma. Għalli Susanna, għajħar ma tiġix iktar. Għall-ewwel ma fimtux. Imma mbagħad mal-għal fimt li ma jridniex naħdem iktar miegħu. Issa jwilli r-raba jaqgħu. Xi jwilli ma. Mejja. Insienhom ħażin. Tas-sikkajtu. Meta sikkajtu biex jgħidli x'ġara biex jgħid il-verità. Għalli għax qed nagħtu fil-għal. Mbagħad komplet nissikka iżjed biex jgħidli iżjed. Mbagħad qabżitlu kelma, għalli għalli anka l-kappellan, kien tal-femma li aħjar ma nibqax naħdem aktar miegħu. Din, xi ħadd mela dak, ma jgħidlu xi ħaġa żgur. Issa kun nafma, għax minn hawnhekk sejra dritt qudiem bibu, storb jisjeħna minnu. Ara ta' bint tiftakar li dak saċerdott ta' Alla ta'. Kien saċerdott ta' Alla ma, imma Dun Grejbel. Imma Dun Grejbel wieħed biss kien hawn, ma jkunx hawn iktar ħalu, jien sejra u tiġi xwara. Stenna binti Susanna, stenna. Qedlek tiġi xwara jama. Stenna, Susanna. Susanna! Għadin kem tinkura tani, Susanna! Għanbar, għadna l-lum. Nistanna l-Dun Serafin ħiraġ biex naħlaq. Raħabat tejf li għada għarar għax tfal niskor iżex kelmiet. Il-kappellan mux għarar qiegħed qudiem is-sagrament jitlob fiskiet. Għandu x'inkwiet jib? Mela kull min jitlob qudiem is-sagrament għax ikollu l-inkwiet. Ma sewwa ħsieb ġan. Għandu l-inkwiet tistaqsini x'inhu ta' għax ma nafx ngħidlek. Jaħsibhomx tal-Pitkal. Ma kellux jrida għal dik. Wara l-mewt ta' martu mbagħad. Għal Susanna qed tgħid. Mela għallet. X'qalli? L-inkwiet li għandu huwa mħabba Susanna. Ara li ma qalli xejn ġan, dak li sirt nafu minant in-nies. U Susanna qisha m'għandix kwiet ukoll. L-ewwel kellha dik il-biċċa xogħol ta' Dun Grejbel u t-tarbija li kellha. U mbagħad iżżewġet il dak it-tifel dik is-sinjura tar-raħal ieħor u nfirdu. Issa se tipprova taqbad ma tal-Pitkal. Ħanejlek ta'
Ara veru l-iskwiet jawħna u r-raħal ta' għax misna jenna laqal-fatnija minn raħalna l-barra l-emmek ta' Dik miex li ġejja law, Susanna. Innaġa s-sewda ta' r-raħal. Raħal lejtek bar. Dik ġejja tagħmel li law. Fejn il-kappilla? Għawin, xmort ivvintalu tal-bitkal. Xivvintajt fuqi? Għajt! Tixtala il-bib. Bil-bib maluq jew miftuħ jien xorta wada ħanajdak li għandi ngħid. Stenna, fej sejjer? Tfittex il-naġal mitlufa? Għaw qiegħda n-naġal mitlufa u d-dimek m'għandekx għalfej titbied biex issiba. Tiġi tkellimni fl-uffiċċju. Għalfej, biex imbagħad jaħsbu li tħalt biex intelliflek ruħek? Le, għaw barra nitkellmu, għaw barra tajbin qegħdin, dak li għandna ngħidu ngħiduha għaw barra biss. Jiena nista' murdu nsara fejn. Benedicta, nara kada min jibqa' ħaj. Għajdli, x'mor tgħidlu lil tal-bitkal biex keċċini mix-xogħol? Jien ma tlux biex ikeċċik. Qedlu biex jibżal ruħu. Qedlu li ruħ waħda għandna. U jekk nitilfuha ma jkollniex oħra. Werwirtu bin-nirien etern. U x'hekk x'qedlu iżjed. Jien ma nista' ngħidlek xejn. Da żgur. Issa lili min se jitmani. Ma' min sammur naħdem biex naqla biċċa ħobs. Niġi seftura miegħek? Tajjeb, niġi seftura miegħek, niġi noħu ħsiebek. Għajdli. X'inti tajt, Susanna? Tibża li jiġrilek bħal Dun Grejbel, jew tibża li ma tkunx tifla tirreżistini iżjed. Dun Grejbel raqadni għandu bla mit-tifes. Mhux bħalek, int beżżieħ dak li int, beżżieħ. Ħallini ħallini ħanajdlu, għax jien beħsibni nħarbatlu l-merħla kollha. X'waħda tinxib tajt, Susanna. Hekk irid nagħmilhom, għax dawn hekk iridu, moħħhom fuq dak u dik u l-ieħor. Bonġu Katarina. Għed jien li wara l-bicċa tal-biraħ wara l-bib ħansiba. Għaliex għajt, għaliex San Giuseppe. X'għamiltin biex jistħoq li dan kollu? Dejjem nittama fil-faraġ, u l-faraġ donu aktar jitbijat minni. Meta sa nieħdu ftit tan-nifs? 6 snin li niġi qudiemek. Meta ġejt l-ewwel darba u għatlek bl-istorja tiegħi, donni bħal smajt leħnek jitbi f'widnejni u jgħidli biex nistenna. U jiena stennejt. 6 snin sħaħ stennejt. Qatt ma tlift il-paċenzja u dejjem ġejt quddiemek. Qatt ma fallej ġurnata, anke meta kont ma niflax. Ġejt xorta waħda. Il-faraġ donnu jitbijat minni. Smajta lil Susanna u x'besiba tagħmel. Dik tasa, dik rasa jibsa. Imma dum rasa jibsa sakemm trida inti. Inti sibila t-tarbija u tara kif terġa' lura minn dak li qalet li se tagħmel. Ħniena San Giuseppe, ħniena. Imma dan hekk f'daqqa waħda. Mela, is-soltu mat-tok tal-qampina joħroġ biex iqaddes. Meta għadda ftit tal-ħin, is-sagristan ġie ħsieb li Dun Serafin se taħassu ħażin u mar biex jara. Ħabbat aktar minn darba fuq il-bib, imma l-bib baqa' ma nfetax. Mbagħad sejħu lill-ġamri pulizija ibennata u ġie jiżgassa l-bib. Imma Dun Serafin ma kienx hemm, lanqas ħwejġu ma kienu hemm. Telaq? Min se jagħti ħtort li telaq wara t-tajgra li tagħtu? Allura issa sa jiġri. Issa jien nafsa jiġri? Ara, Ġanni jkun jaf xi ħaġa żgur. Ġanni! Lili? Iva, lilek. Isma' nitfa' ħanajdulek kelma. Jekk kien fuq is-silla, ma baqalix beta kollha. Fuq il-biċċa ta' Dun Sarafin sa nistaqsuk, int smajt xi ħaġa? Smajt fuq li smajt. Alla ħares ngħidilkom xi smajt jien. Imma aħjar xejn ara. Issa min se qaddes Ġan? Jien mista nqaddes żgur. Jien naf. Jaraw huma mhux huma afġu.
Bonġu għalikom. Bonġu, bonġu. Dil-qalb li tek dejjem matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlont f'lili li sbieħ mal-univers mżewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dalam minnu fih fittixtek fil-għaxija mal-lejl tifinni fih għal xejn kull jum li tawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni li ġejja ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fix id-damdam ġew id-nejja u jien ma nifinix ma ġeddidnix rebbija fis-sajf ma nafx nistrih m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rrieħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejl il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħek li dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq ġo f'omok u l-kliem li kanta rrieħ sejjaħtlek biex tweġibni. Xewwa maħtu, sal-wied. Li ma konx nafa. Waqgħat ma nserdetu wa taħdem fil-għalqa ma tal-bitgal u jispiċċaw ix-xogħol idaħlu l-għodda fir-razzett. U wara aħjar narqa ħalqejjen. Le, ta' min issa nħallik toħroġ minna u ġew libsa kif int? Jaqfel sidrek, ma dak il-bis tiegħek. Non nistati kif kont nkun fl-għaliq, ma ġbitomx nistarraħal ma irrid narek noġobhom xekk. Titmur tinħaraq fl-infern, titmur tinħaraq għal dejjem int. Ħoġġi fil-qedem, mela ma tix tismaħħa l-aħbar li ġibtilkom mill-ġad, dejjem jekk dak li qalu minnu, Mela x'ismajt bit? Mbagħad meta tiġi biex iddoq is-sija, mbagħad ħadd ma jwaqfek u tgħidx kemm id-dum ġej biha. Dejjem hekk l-istess ħoss, tik tik tik, dejjem l-istess ċaqliqa tal-pendlu. Ġej! Mela allura lanqas illi fl-artem kalamita ma temnu inta? Għamellu ma tista' komplina bla. Temnu ma temnux, hemm qiegħda moħbija taħt l-art. Forsi l-ġej xi kardinal għalli niftaħ il-bibbera? Mela x'inhu? Kardinal ġej labatlu l-karozza tiegħu? it-twemmin taż-żonqor tar-raħlin li ma jiċċalqu minnu qatt il-biża' mill-iskandlu. It-tradizzjoni inti taf tajjeb li ma tistax tiġħad it-tradizzjoni jekk inti ma tiġħadx lilek innifsek.